Twettqet ġustizzja ma' 49 eks ħaddiem tat-Tarzna li kienu sofrew mill-asbestos waqt xogħolhom. Kif kien wieħed il-Ministru għall-Finanzi illi sa qabel il-budget il-ħaddiema kienu se jieħdu il-kumpens. Fil-fatt dawn ħadu l-ewwel ċekkijiet minħabba li kienu mardu bl-asbestos. Il-kumpens tfassal skont l-età tal-persuna jekk tkun mietet, skont is-severità tad-diżabilità illi setet inħolqot, jew skont iż-żmien li l-persuna damet marida. Fil-preżenza ta' numru ta' eks ħaddiema u qrabathom il-Ministru għall-Finanzi spjega li dawn ħadu ċekk ta' bejn 5,800 euro u 16,600 euro, blu l-ammonti jingħataw lil dawk li sofrew l-aktar. Spjega wkoll li nħattru 4 tobba illi jevalwaw kull każ biex issir ġustizzja sew. Sissa mill-każijiet li kellna u li dħalna fihom is-somma li telet hija ekwivalenti għal 3.4 miljun euro. Illum preżentajna propju ċekkijiet lil madwar 49 persuna. Kollox kien hemm applikazzjonijiet ta' 300, se nkomplu nilqgħu aktar applikazzjonijiet ta' dawk li forsi ma lħqux applikaw. Irrid nirrimarka wkoll illi dawk li forsi m'għadhomx magħna, kollox mit-300 li applikaw kien hemm 200 li m'għadhomx magħna, hemmhekk se jkun hemm proċess illi ċ-ċekkijiet jingħataw lill-werrieta tagħhom wara li daw jiġu identifikati. Il-Ministru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon qal illi anke jekk f'dan il-każ speċifiku għadda nofs seklu, dan il-Gvern qed iwettaq wed oħra mal-ħaddiema tal-korpi illi sofrew l-inġustizzi fil-passat. Kienu esposti għall-asbestos fi żmien meta ħadd ma kien jaf x'jagħmel l-asbestos. Hija okkażjoni ta' mhux biss ta' impenn biex ngħidlek finanzjarju u l-iktar ħaġa. Hija ta' rikonoxximent u apprezzament lil dawk il-persuni ta' xogħolhom li jagħmlu u minn xi għaddew. Dan huwa gvern li jinvesti fin-nies, gvern li jemmen fin-nies u gvern li fuq kollox ikunu x'ikunu ċirkostanzi inwettqu ġustizzja soċjali. L-applikazzjonijiet il-limis se jinħarġu mill-Ministeru għall-Finanzi fl-ewwel ġimgħa ta' Novembru.